Filwaqt li l-Gvern se jħallas lura parti mit-taxxa ta' reġistrazzjoni tal-vetturi fuq perjodu ta' 7 snin u alloka 3 miljun euro u nofs għas-sena dieħla, minnaħa l-oħra l-Gvern se jkun qed idaħħal kważi 21 miljun euro u nofs f'żieda fil-liċenzji tat-triq fuq kull kategorija ta' vettura li fuq il-kategorija ta' emissjonijiet ta' bejn 0 u 100 gramma għal kull kilometru. Fil-fatt it-tabella dwar il-liċenzja tal-karozzi b'Magni Petrol tindiga żidiet li jibqgħu tilgħin skont l-ammont tal-emissjonijiet u żmien tal-karozza. Jekk wieħed iħares lejn l-aktar kategorija ta' karozzi popolari, dawk ta' emissjonijiet bejn il-100 u l-130 gramma għal kull kilometru, il-liċenzja ta' triq telet minn minimu ta' 120 euro fis-sena u tibqa' tila kull sena sa massimu ta' 334 euro. L-istess jott għal karozzi b'Magni Diesel. Misura oħra it-tnaqqis fit-taxxa ta' reġistrazzjoni ta' karozzi użati li jiġu importati minn barra l-Unjoni Ewropea. Dejjem jekk il-vettura għandha inqas minn 8 snin u l-livell ta' emissjonijiet ma jaqbis il-150 gramma għal kull kilometru. It-taxxa ta' reġistrazzjoni fuq muturi ta' ċilindrata ta' 250 cm3 u aktar se torħos b'25% filwaqt li muturi taħt iċ-ċilindrata ta' 250 cm3 jibqgħu ma jħallsux taxxa ta' reġistrazzjoni. Il-Gvern ħabbar ukoll skema ta' iskrapjar tal-vetturi li jiżda jferm inqas minn skemi tal-passat. Fil-fatt il-Gvern alloka 600,000 euro fuq sentejn u l-ammont ta' għajnuna fl-iskrapjar ta' vettura dvarja bejn 500 u 900 euro. Tħabbret ukoll skema ta' inċentiv sabiex vetturi jinqalbu għall-autogas. Dwar it-traffiku l-Gvern qed jipproponi l-projbizzjoni ta' ċirkolazzjoni ta' trakkijiet kbar u żwiemel fit-toroq arterjali waqt ċerti ħinijiet tal-ġurnata. Pjani oħra fit-tul huma l-flyover tal-Kappara li x-xogħol fuqu se jibda s-sena dieħla u studji dwar il-pont bejn Malta u Għawdex u sistema ta' underground jew monorail. Il-Gvern ħabbar ukoll tibdil fis-sistema ta' CVA. Minn Diċembru li ġej jidħul fil-Belt Valletta se jkun blaħlas mis-satejn ta' wara nofsinhar il-qudiem, kif ukoll is-Sibt matul il-ġurnata kollha.